Il-Prim-Ministru Joseph Muscat sostna li l-Gvern qed jimplementa azzjonijiet biex inaqqas kemm jista' jkun l-impatt li jista' jħalli l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea fuq is-settur turistiku Malti f'każ ta' nuqqas ta' ftehim qabel id-29 ta' Marzu li ġej. Il-Prim-Ministru qal dan meta kienet jindirizza s-sitt edizzjoni tal-Forum dwar it-Turiżmu fil-Mediterran li qed jattendu għalih aktar minn 1000 delegat minn 36 pajjiż. Il-Prim-Ministru qal li l-akbar sfidi ta' Brexit huma l-effett tar-rata tal-kambju bejn l-isterlina u l-euro u l-fiduċja tal-konsumaturi fir-Renju Unit. Madankollu stqar li nsab fiduċjuż li pajjiżna se jkun qed jegħleb ukoll dawn l-isfidi. Dr. Muscat fisser kif Malta qiegħda tħares lejn oqsma li qegħdin jiżviluppaw sabiex tikseb l-opportunitajiet tagħhom. Qal li setturi bħat-teknoloġija tal-informazzjoni joffru opportunitajiet għall-iżvilupp tal-prodott turistiku u pajjiżna se jagħmel sforz qawwi biex jiġbed lejh turizmu relatat ma' l-e-sports u avvenimenti. Sostna li minkejja li s-sena l-oħra żaru Malta rekord ta' 2,600,000 turist, il-pass li jmiss u li niġbdu aktar turisti ta' kwalità li lestihom fuq ħafna iktar matul il-bsala tagħhom f'pajjiżna. Dan ifisser li pajjiżna jrid jinvesti fl-infrastruttura tal-pajjiż u jtejjeb iż-żoni turistiċi bilan li jtejjeb il-prodott. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi qal li l-Gvern se jinvesti 10 miljun euro għar-riġenerazzjoni ta' Pacheville li għal-Mekka Ewlenija tad-divertiment f'pajjiżna. Għabadna kumpanija minn barra jisimha l-Grimshaws minn Londra u l-WSP li flimkien magħhom qed nagħmlu redesign ta' din il- biex hekk ġawra ta' divertiment ġewwa pajjiżna. U se jkun ir-redesign se jkun fiżiku ġifieri se jkun infrastruttura aħjar, pjazza tisbaħ, se jkun soċjali, se jkun hemm postijiet fejn in-nies jinteraktjaw iktar, però se jkun hemm ukoll it-teknoloġija, l-element ta' teknoloġija ta' sigurtà, però l-element ukoll ta' wireless, l-element ta' biex ngħidlek augmented reality li naħseb jista' jkun sabiħ ħafna. Dr. Mizzi saħafu l-viżjoni li l-Malta ssir linja tal-ajru fir-reġjun tal-Mediterran. Tkellem ukoll dwar il-linji tal-ajru low cost u qal li f'April li ġej ir-Ryanairs tibda ttir minn Malta lejn il-Ġordan. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Aġus Muscat qal li Malta da tkun protagonista mhux biss fuq livell lokali iżda wkoll dinji. Leader fir-reġjun tal-Mediterran mhux biss bil-figuri immanki bi proġetti konkreti li pajjiżi madwarna qed iħarsu lejna bħala best practice. Allura jiġu hawnhekk biex jitalmu minn dak li qegħdin nagħmlu, ovvjament anke l-operaturi Maltin ikunu jistgħu jitalmu mill-esperjenzi tagħhom. Il-Mediterranean Tourism Forum kien indirizzat ukoll mill-President ta' Malta li tkellmet dwar l-effett importanti tat-turiżmu fl-ekonomija. Hija qalet li tinsab fiduċjuża li t-turiżmu jwassal għall-paċi globali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.